qed ngħixu f'soċjetà li kull ma jmur qegħdin nitilfu element importanti ħafna li jagħmel parti mill-imħabba, jagħmel parti mir-relazzjonijiet. Qegħdin nitilfu l-element tal-qadi. Li taqdi m'għadix onur, li taqdi m'għadix sinjal ta' dinjità, li taqdi saret iktar sens ta' skjavitu, li taqdi saret iktar bejs madmat toqol. Kemm saret diffiċli pereżempju biex trabbi t-tfal. Kemm saret iktar faċli illi aħna noħorġu għax-xogħol u l-tfal niddelegawhom nagħtuhom lil xi ħadd biex jaqdihom hu. Forsi kultant anki bi ħlas. Għaliex għax li taqdi fis-sempliċità fl-ordinarjetà tal-ħajja ta' kuljum saret toqol, saret bejs. Kemm saret diffiċli pereżempju taqdi lil persuni anzjani fid-dar. Nippreferu mmorru naħdmu, noħorġu naħdmu biex ikollna l-flus imma ma nkunux marbutejn għax li taqdi ifisser tkun marbut. Li taqdi ifisser ikollok commitments u commitments li jitolbu ħafna enerġija, jitolbu ħin, jitolbu dedikazzjoni. Kemm saret diffiċli pereżempju għal ħafna nies li jaħdmu anki li jaqdu fl-affarijiet sempliċi tal-ħajja ta' kuljum tad-dar. Nġibu l-seftura, nġibu lill-persuna li tista' tgħinna biex inżommu d-dar ordnata, d-dar nadifa. U nistgħu nibqgħu sejrejn. Anke fejn tidħol id-dinja tax-xogħol. Intom bħali kultant toħorġu tmorru f'restorant, kemm hu diffiċli tiltaqa' ma' għaddej, ma' waiter li huwa Malti jew Awċi. Nistgħu nibqgħu mexxejn anki fi professjonijiet oħra illi jitolbu impenn, jitolbu sakrifiċċju, jitolbu dedikazzjoni. Kull ma jmur il-qadi bħala karatteristika tal-imħabba bħala l-wiċċ prattiku, il-wiċċ prattiku tal-imħabba fir-relazzjonijiet jekk inħobbok jien naqdik, anzi naqdik biex inħobbok u nkun kuntent u realizzat meta naqdik għax qiegħed inħobbok, kull ma jmur qiegħed jisparixxi bil-mod il-mod mill-ħajja tas-soċjetà. U jekk aħna nirriflettu ftit, forsi minn għandu ftit ta' żmien bħali jara illi din hija dan huwa fenomenu illi bil-mod il-mod kull ma jmur aktar ma jgħaddi żmien aktar qiegħed jikber. Il-qadi ma għadux karatteristika tal-imħabba imma qiegħed isir xogħol bi ħlas. Araw pereżempju anke l-istess saqdiet tal-volontarjat. Jekk hux bil-mod il-mod kollox qiegħed isir bi prezz, bi flus. Xi ħaġa ħażina, xi ħaġa tajba, mhux se niġġudikaw. Kull wieħed u kull waħda minna għandu moħħ, għandu intelligenza biex jaħseb u jirrifletti u anki jiġġudika u jiddeċidi f'qalbu. Però jien illum nixtieq nippreżenta lil dan ir-raġel kbir, lil dan iż-żagħżugħ mimli enerġija bħala id-diaknu, bħala il-qaddej. Bħala dak li jgħinna lilna l-koll niskopru is-sabiħ tas-servizz. Is-sabiħ tal-li taqdi lill-oħrajn. Is-sabiħ tal-li l-imħabba issir konkreta, ma tibqax platonika jew sempliċement sessuali, imma tkun imħabba vera, imħabba li titraduċi ruħha bil-fatti. U dan huwa id-diaknu San Lawrenz. Interessanti ħafna anke fl-iskrittura
dan il-moviment li għadni kif semmejt li aħna nħarsu lejh u narawh u nirriflettu fuq fis-soċjetà tagħna, jiġifieri li l-qadi minn esperjenza sabiħa fis-soċjetà tagħna qiegħed isir bil-mod skjavitu. Il-qadi bil-mod qiegħed isir skjavitu. U la skjavitu u m'għadniex fid-dinja tal-iskjavi, fid-dinja tal-klassijiet soċjali, allura rid titħallas. Imma kemm jista' jkun iridu neħelsu minnu malajr. Intom tafu li l-ħaddim tal-gvern suppost jissejjaħ civil servant. Imma kemm ħaġa sabiħa kieku jkollna nerġgħu nirkopruha id-dinjità ta' persuna li taqdi fiċ-ċivil, li taqdi il-pajjiż, li taqdi s-soċjetà, kemm hi xi ħaġa sabiħa. Imma xi ġiralna? Aktarx, ma rridx inkun negattiv, imma aktarx dejn li tkun civil servant siret xi ħaġa li kemm jista' jkun titteħles minnha malajr. Titħallas imma teħles minnha malajr. Kemm jista' jkun. Titħallas imma ma tmur tagħmel xi ħaġa oħra. Fl-Iskrittura dan il-moviment insibuh imma nsibuh bil-maqlub. Fl-Antik Testament għandna l-idea tal-ilsejr, tal-iskjav. Abraham kellu l-ilsira, l-iskjava. Ġakob u l-familja tiegħu kbira kellhom l-iskjavi l-ilsira. U nistgħu nibqgħu sejrejn matul l-Iskrittura kollha. Fit-Testament il-ġdid tidħol idea ġdida. Din l-idea ta' dulos, dule, l-iskjaf, l-sejr, il-poplu ta' Alla, il-poplu ta' Izrael, kien il-sejr, skjaf l-Eġittu, kien jaqdi wkoll, imma skjaf il-sejr, kemm jista' jkun jeħles minna malajr, jekk inti l-sejr, jekk inti skjaf, titteħles minna malajr il-ħaġa, għax inti l-sejr, skjaf. Imma ma dan il-konċett ma din l-idea ta' skjavitu, mal-kelma dulos, dule, fit-Testament il-ġdid daħlet kelma oħra sabiħa. Il-kelma diakonos, il-kelma diakone. Il-kelma diaknu, il-kelma li jillum fil-Vangelu li taqgħu maħa 3 darbiet. 3 darbiet. Minu dak li jaqdini jgħid Ġesu u għad ix-xiblu tiegħi jimxi warajja. U min jaqdini iħobbni, interessanti. U min jaqdini missieri iħobbu. Jerġa' jgħinna Ġesu b'moviment bil-maqlub, b'moviment illi miexi bil-kontra ta' dak li miexi s-soċjetà tagħna. Is-soċjetà tagħna ħirġa niżla mill-qadi bimħabba għal skjavitu bi flus, għal skjavitu jasar biħlas, l-Iskrittura tmur bil-moviment bil-maqlub, kontrarju. U tippreżentalna il-qadi blajnuna tal-esperjenza tal-verb inkarnat, blajnuna tal-inkarnazzjoni, blajnuna ta' Alla li ma joqgħodx fit-textija u li judaqsalla, imma jsir bniedem jitċekken, jsir għaddej, jsir dulos. Din il-kelma li juża San Pawl fl-ittra lil Filippejn fit-tieni kapitlu, jsir skjaf il-sejr, imma ma din il-kelma skjaf il-sejr tistit il-kelma diakonos, diakonija. Xi tfisser il-kelma diakonos, diakonija? Għalfejn San Lawrenz u id-diaknu, għalfejn San Lawrenz mhux l-iskjaf immu l-qaddej bl-imħabba. Għax din il-kelma diakonija tfisser mhux nuqqas ta' dinjità, tfisser mhux disgrazzja, tfisser mhux issa xi trid tagħmel, ikollok isservi, ikollok taqdijax bil-fors, le. Imma l-kelma diakonos tfisser tħobb tant persuna, tant ħobba l-persuna illi moħħok il-ħin kollu sejjer biex idejk u saqajk, idejk u riġlejk juru din l-imħabba permezz ta' ġesti konkreti, permezz tal-qadi. Diakonija. Għalhekk hawnhekk għandna diaknu. Din tfisser il-kelma diakonija. Id-dinjità ta' diakonija mhux ġejja mill-ħwejjex li nilbsu. Id-dinjità ta' diakonija mhux ġejja mill-isem soċjali illi aħna nistgħu inqanqlu jew noħolqu bl-approvazzjoni tal-oħrajn għax aħna djakni jew saċerdoti, mhux minn hemm ġejja d-dinjità. Id-dinjità ta' djakonija ġejja misbuħija tal-imħabba li titlaq mill-fond tal-qalb, miċ-ċentru tal-qalb tal-bniedem, miċ-ċentru ta' qalbi, miċ-ċentru ta' qalbek u issejr azzjoni. Għax l-imħabba mingħajr azzjoni
L-imħabba mingħajr opri hi mħabba ta' biċċajt, hi mħabba tad-diski, hi mħabba tal-paroli, hi mħabba tas-sentimenti. Jekk trid tkun taf jekk xi ħadd iħobbokx ta' veru jew le, hija domanda illi ġieli nagħmluha dejn sfortunatament meta jkun hemm kriżijiet fir-relazzjonijiet. U jibdew jistaqsu ma huwa ħobbni jew le, hi tħobbni ta' veru jew le. Il-mistoqsija li ssolvilek din il-problema li ma hi x'tagħmel għalik? X'jagħmel għalik? Mhux jgħidlek bil-kliem, mhux messages jibgħatlek, mhux emails jibgħatlek. Mhux kemm jgħidlek kliem sabiħ, imma x'jagħmel għalik? X'tagħmel għalik? Dik hi l-prova vera tal-imħabba. Kemm hi diakonija, kemm hi qadi il-ħajja tiegħu, kemm hi qadi bil-ferħ il-ħajja ta' persuna li tħobb. U San Lawrenz jippreżenta ruħu allura qudiemna bħala persuna mimlija tant bl-imħabba illi din l-imħabba ma tistax iżomma fil-ġisem tagħha imma tittoħroġ barra. Tittoħroġ barra f'email. Email ta' mħabba l-ewwel qabel kollox lejn Alla. Email ta' mħabba lejn il-Knisja. Imma fuq kollox u fuq kollox, email ta' mħabba lejn il-fqejr, lejn il-foqra. L-email ta' mħabba lejn Alla. Intom tafu li San Lawrenz jittwielet minn familja nisranija. Ġewwa Osca, pajjiż raħal żgħir fi Spanja. Fis-sena 225 wara Kristu. Ftit snin biss wara l-Apostli. Fi żmien ta' persekuzzjonijiet, fi żmien meta l-Imperu Ruman kien fl-aqwa tiegħu. U li trabba f'din il-familja sabiħa, f'din il-familja nisranija. Min kmieni jiltaqa' mal-persuna ta' Ġesu. Min kmieni jiltaqa' ma' Ġesu għaddej. Ma' Ġesu illi ma jfittix li jkun moqdi, imma li jfittex li jaqdi. Ma' Ġesu li huwa l-istess xbija ta' Alla l-Missier, Alla li kontinwament fil-providenza tiegħu qiegħed jaqdina anki f'dan il-mument preċiż, anki issa Alla lilek lilna l-koll ma jieqaf qatt jaqdina. Kieku jieqaf jaqdina, aħna sempliċement ma nibqgħux neżistu, mhux immutu, ma nibqgħux neżistu. Aħna neżistu, in-nifs tagħna jaf dejn l-imħabba kontinwa ta' Alla lina. Anki bħalissa. San Lawrenz kiber, trabba f'din l-esperjenza ta' mħabba, mejjuna mill-imħabba, mill-kura, minn relazzjoni f'saħħitha fil-familja tiegħu. U waqt li kien qiegħed jikber bħala tfajjel, jiltaqa' ma' dan l-għaref sistu li kien ġej mill-Greċja. Illi dan jasel li jieħdu miegħu Ruma biex ikompli ħejjieħ, jippreparah fl-erf, jippreparah fl-istudju. U hawnhekk San Lawrenz jallimna lilna l-koll, mod speċjali lil dawk minna li studjaw xi ftit, u forsi ħafna. Illi l-istudju kompatibbli, li l-istudju jkompli, l-istudju jurina verament, ix-xjenza turina verament il-bżonn il-ħtieġa ta' Alla. Xjenzjat kbir Taljan darba għal-espressjoni li laqtitni tassew. Min jistudja ftit, min jagħmilha ta' xjenzjat, isirateju ma jibqax jemmen falla. Imma min jistudja fil-profond, min jistudja tassew, ix-xjenzjat ta' veru jinduna kemm hu limitat, jinduna kemm ma jafx, jinduna kemm minn dak li ma jafx lin hemm id-divinità, hemm Alla, hemm xi ħaġa kbar minnu, hemm xi ħaġa li lilu tissuperah. Ix-xjenzjati ta' veru jenuna nindunaw illi aħna maħniex biżżejjed għalina nfusna. U dan kien San Lawrenz, bniedem għaref, intelligenti, tant li sallum il-ġurnata u meqjus bħala l-protettur, il-patron tal-bibliotekarji, ta' dawk li jieħdu ħsieb l-erf, l-intelligenza miġbura f'kodba. U fl-aqal u fl-erf tiegħu San Lawrenz jiddedika ħajtu
għal qadi ta' Alla l-ewwel qabel kollox. Jiddedika ħajtu għal qadi ta' Alla. Iħobb lil Alla fuq kollox u fuq kulħadd. L-ewwel li jiġi f'ħajtu San Lawrenz huwa Alla. U hawnhekk aħna diġà imsejħejn inkomplu fl-eżami tal-kuxjenza tagħna. Imma għalija Toni, għalija jien Toni, għalina kull wieħed u kull waħda minna. Alla jiġi l-ewwel u qabel kollox, jew forsi niġi jien l-ewwel u qabel kollox, jew forsi jiġu xi persuni madwari l-ewwel u qabel kollox, jew forsi jiġu l-pjanijiet, il-proġetti tiegħi l-ewwel u qabel kollox. San Lawrenz qiegħed jiċċellenġjana dalgħodu, lili l-ewwel wieħed qed jgħidli inti għaddejt Alla u għaddejt Alla bis-serjetà, għaddejt Alla bl-email, għaddejt Alla billi l-imħabba li għandek għalih għal Alla ġewwa qalbek issir konkreta femejjel jew inkella kapaċi tparla u tpaċpaċ bħalma qed nagħmel bħalissa, imma mbagħad fil-ħajja privata tiegħek, imma mbagħad fil-ħajja li ma tidirx tiegħi jiena nagħmel u nirraġuna mod ieħor. Din l-ewwel sfida li qed jagħmlilna San Lawrenz dalgħodu. Imma San Lawrenz ma kienx biss għaddej ta' Alla, kien ukoll għaddej tal-Knisja. Nafuha l-istorja. Meta fis-6 ta' Wissu tas-sena 258 ġie maqbut il-Papa Sistu II, dak li kien id-direttur spiritwali tiegħu, dak li kien jieħu ħsiebu, dak li mbagħad kien għamlu lilu saħansitra djaknu, arċidjaknu, id-djaknu l-kbir fost is-seba' li kellha l-Knisja biex jieħu ħsieb il-ġejt, biex jieħu ħsieb jamministra dak li kellha l-komunità nisranija ta' Ruma. U meta dan il-Papa Damasu illi kif tafu intom ġie maqbut mill-Imperatur Valerjanu f'persekuzzjoni ħarxa, ġie meħud tal-martirju l-imħabba li kellu Lorenzo id-Djaknu. Dan iż-żagħżugħ minn l-imħabba lejn Alla. L-imħabba li kellu lejn il-Knisja u l-imħabba li kellu lejn Alla waslitu biex jitlob fid-dialogu li jagħmel mal-Papa Damasu għaliex ħallejtni waħdi, għaliex inti mort għal-martirju li ħallejtni hawn. Araw l-imħabba u l-fedeltà li kellu dan iż-żagħżugħ lejn il-Papa, lejn dak li kien responsabbli mill-komunità ta' Ruma u mill-komunità nisranija universali. Imma din l-imħabba li Lorenzo kellu lejn il-Knisja tidher b'mod speċjali fl-imħabba li kellu anke lejn il-ministri l-oħra li kienu jgħinuh fi żmien diffiċli, iż-żmien li kienet qed tgħix il-Knisja tal-bidu f'dawk il-mumenti ta' periklu kontinwu. Iż-żmien li fih il-Knisja tal-bidu kienet qed tgħix fil-moħba, kienet qed tgħix prattikament fil-parti l-kbira tagħha, il-ħajja liturġika tagħha fil-katakombi taħt l-art, fil-katakombi Rumani. U f'dawn il-momenti delikati, Lorenzo kien jieħu ħsieb mhux biss iqassam il-ġejt lil dawk li kellhom bżonn fost il-ministri tal-Knisja, imma fuq kollox kien jieħu ħsieb isostni u jimmotiva bil-kelma tiegħu, bil-preżenza tiegħu u jagħmel kuraġġ lil dawn il-persuni li huma kellhom ikunu mbagħad l-animaturi tal-komunitajiet iż-żgħar fil-bqija tal-belt ta' Ruma. Kienu l-enerġija, kienu il-qawwa, il-ħeġġa li f'dak iż-żmien diffiċli ta' persekuzzjoni kienet tasal għand diversi nies, mod speċjali dawk l-iktar li kienu qegħdin jaqtgħu qalbhom u jitbedu mill-fidi. Maħniex fi żmien ta' persekuzzjoni daqshekk attiva, imma serħu raskom li qegħdin fi żmien ta' persekuzzjoni passiva. Ħadd mu qiegħed jiġi qudiemna b'xi arma ma' rasna u jgħidilna biex niċċedu l-fidi, laqas ħadd.
Imma serħu raskom li qegħdin ngħixu fi żmien illi fih il-mentalità, illi fih il-kultura, illi fih l-għażliet li jsiru fl-Ewropa, anki f'pajjiżna, bil-mod qegħdin jippruvaw jeħdulna dak li hu l-iktar essenzjali, dak li hu l-iktar għal-qalbna. U hemm bżonn li aħna bħal Lorenzo inħobbu l-Knisja. Hemm bżonn li aħna bħal Lorenzo nħeġġu lil xulxejn, mod speċjali dawk li huma iktar f'saħħithom fil-fidi, iserħu lil dawk li huma iqawwu lil dawk li huma inqas f'saħħithom, iħeġġu lil dawk li huma inqas f'saħħithom. Hemm bżonn li aħna illum, fruma tal-lowm, fi żmien ta' persekuzzjoni passiva, fi żmien ta' persekuzzjoni ta' kultura, fi żmien ta' persekuzzjoni ta' mentalità, hemm bżonn li aħna nieħdu din il-qawwa minn Lorenzo, mod speċjali intom, ir-raħal ta' San Lawrenz, m'hawnx raħal ieħor f'Għawdex illi jidentifika l-ismu u l-isem tal-raħal ma l-isem tal-qaddejs patron, ma l-isem tal-qaddejs protettur tal-parroċċa. Intom, iktar minn ħaddieħor, għandkom din il-missjoni li tkomplu tgħinu u tħeġġu lill-bqija tal-poplu Għawċi u Malti illum mifruxejn, mhux biss Għawdex kollu ma Malta kollha, imma anke mal-Ewropa u lil mill-Ewropa. Biex din il-fidi, dan l-essenzjal tal-fidi, dan il-patrimonju li tatna l-Knisja, li tawna n-nies ta' qabilna, inħarsuh, nieħdu ħsiebu. U fl-aħħar, San Lawrenz kien il-ħabib kbir tal-foqra, kien il-qaddej kbir tal-fqar. Għadhom fudnejna jitbu il-kliem, il-ritornelli kontinwi ta' Papa Franġisku. Knisja tal-fqar, knisja li tħobb il-fqar, knisja li għandha tgħin lill-fqar, knisja li għandha tkun il-knisja tal-emarġinati. Papa Franġisku ma qal xejn ġdejd, Papa Franġisku sempliċement irripeta dak li kienet il-Knisja fil-bidu, dik li kienet is-sejħa prinċipali tal-Knisja. Għaliex? Għax il-Knisja jekk hija waqfa minn Ġesu u Ġesu sar f'qejr jgħidilna San Pawl, il-kenosi tal-ittra lill-Filippejn, u li kellu kollox ma qaċi fit-tex tiegħu ma sar f'qejr, jekk il-kap tal-Knisja tagħna huwa f'qejr, allura l-Knisja trid tkun Knisja tal-foqra. Knisja tal-foqra. Aħna niftakruha dik l-espressjoni u xek tal-limnija blamment, dik l-espressjoni ta' meta Valeriano għallu fejn hu il-ġid tal-Knisja. U San Lawrenz għallu hawn hu il-ġid tal-Knisja, hawn hu il-foqra, il-batuti, il-romol, l-orfni, il-morda, l-anzjani, dawn huma l-ġid tal-Knisja. Possibbli dawn għadhom il-ġid tal-Knisja, mhux il-ġid tas-soċjetà. Dawn għadhom il-ġid tiegħi, dawn għadhom il-persuni preferuti tiegħi, dawn għadhom il-persuni li jien kuljum irid infittex li naqdi, dawn għadhom il-persuni li jiena iddedikajt ħajti għalihom biex nagħmel aħjar. Din il-mistoqsija rridu nagħmluha l-ewwel aħna, il-Ministri tal-Knisja, imma mhux biss. By the way, il-kelma ministru tfisser għaddej, tfisser dak li jaqdi, tfisser serf, hija kelma oħra biex tgħid diakonos u dulos, il-kelma ministru. Mhux biss fil-Knisja, ma anki fis-soċjal, anki fis-soċjetà. Imma jien għaddej tas-sew tal-foqra. Ħanidilkom għaliex din il-mistoqsija importanti u nikkonkludi. Jekk li mħabba tiegħi lejn Alla, jekk li mħabba tiegħi lejn il-Knisja ma tissarrafx fi mħabba konkreta lejn il-fqejr, lejn il-batut, lejn il-marit, jien nista' naqaf ħafna nganni. Ħanejdilkom kif. Faċli ħafna fis-soċjetà tagħna fejn kulħadd għandu Alla għalih, skużawni l-kelma. Xi ġifieri Alla għalih? Jien nemmen falla ta' imma fil-ħajja ta' dejjem mbagħad ma nemmix. Jien nemmen falla ta' imma fl-Ewkaristija ma nemmix. Jien nemmen falla ta' imma ma nemmix f'dik il-ħaġa u f'dik. Alla għalik, għandek Alla għalik. Mhux Alla tal-Vanġelu, mhux Alla tal-Knisja. F'din il-mentalità fejn kulħadd, kull wieħed u kull waħda minna għandu Alla għalih, l-eutanasja naqbel magħha tal-abort naqbel miegħu, ma Alla għandek Alla għalik. X'jiġri? Jekk li mħabba tiegħi ma tissarrafx mħabba lejn il-fqejr
faċli illi jien x'nagħmel. Nipprojetta falla in-narċisizmu tiegħi. Kelma tqila ħanispjegha fil-qosor. Nimmaġina li jien u Alla aħna ħaġa waħda. Nimmaġina li dak li ngħid jien jgħidu Alla u dak li jgħid Alla ngħidu jien. Nimmaġina li la għandi raġun jien Alla jaqbel miegħi. Nimmaġina li m'hemmx differenza bejn u bejn Alla. Kemm faċli dejn fis-soċjetà tagħna llum. Kemm faċli aħna ngħidu kulħadd jagħmel li jrid. U żgur li kulħadd jagħmel li jrid jekk tħallna f'din il-mentalità ta' narċisiżmu projettat fuq Alla. Alla qiegħed hemm biex jaqdirilu mhux bil-kontra jien biex naqdirilu. Allura l-imħabba tiegħi lejn Alla biss weħda tista' tkun sempliċement projezzjoni tan-narċisiżmu tiegħi. L-imħabba lejn il-Knisja weħda nista' ninqeda bil-Knisja jien biex nasal fejn irrid. Nista' ninqeda bil-Knisja biex ikolli status. Nista' ninqeda bil-Knisja biex nilbes sabiħ. Nista' ninqeda bil-Knisja biex l-oħrajn japprovawni biex l-oħrajn iċabċpuli. Nista' ninqeda bil-Knisja b'elf mod. Mhux din il-Knisja ninqeda bija inħobba. Imma miskina din il-Knisja inħobba għax qed ninqeda bija. Imma meta l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-Knisja tissarraf f'imħabba lejn il-batut, lejn il-fqejr, lejn il-persuna li mhux se tagħtini xejn lura, allura dik l-imħabbija vera awtentika. Allura l-qadi tiegħi u tassew diakonija u tassew ġej minn qalb li tħobb u li ma tistrieħx jekk l-imħabba li hemm fija ma tissarrafx f'emejl. San Lawrenz, inti li kont diaknu, inti li kont dulos, li kont għaddej u skjaf, imma skjaf bil-ferħ, skjaf b'imħabba lejn il-missier, b'imħabba lejn il-Papa u lejn il-Knisja, imma fuq kollox b'imħabba lejn il-foqra. Tant li l-Valerjano ħatlu l-ġejt tal-Knisja, ħatlu l-foqra. Ejna, ma nitilfewx, anzi nerġgħu niskopru, nerġgħu nirkupraw dan is-sens veru profond ta' qadi li suppostu għal karatteristika fundamentali tagħna l-insara. Minn dan jaraf kulħadd li intom dix-xibli tiegħi mill-imħabba ta' bejnietkom. Atina San Lawrenz li nixbħuk xi ftejt, kun magħna ejna int bil-qawwa bil-ħeġġa tiegħek. Int kif ent lin-nies b'qalbhom maqtuwa ta' Ruma li kienu għaddejn minn persekuzzjoni attiva tal-Imperu Ruman kontra tagħhom, ejna lilna li għaddejn minn persekuzzjoni passiva biex aħna wkoll nibqgħu qawwija u sħaħ f'dak li għaddewna mis-srijietna.